Kinaan Abdinasir Noor Somalu ta' 23 sena baqa jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli bil-qtil ta' Bakri Bashir Eretrian ta' 25 sena. Il-kaz ġara tard il-ġimgħa filgħaxija fi triq Diċembru 13 fil-Marsa wara li kien hemm konfrontazzjoni bejn is-suspettat u l-vittma bl-akkużat ta' daqqit b'inqas lill-vittma. Huwa ġie akkużat li fil-pussess tiegħu kellu arma mingħajr liċenzja tal-Kummissarju tal-Pulizija. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Il-Qtil, is-Somalu wieġeb mhux ħati għall-akkużi kollha miġjuba kontrih. L-ispetturi James Grech u Wayne Camilleri qalu li tkellmu ma' persuna li kien xut u segwa dan ir-reat u identifikah. Fil-qorti ir-raġel qal li huwa m'għandux saqaf fuq rasu wara li ġie mkeċċil barra minn fejn kienet jgħix minħabba li naqas milli ħallas il-kera. Il-Maġistrat Il-Qtil jordnat biex ir-raġel jinżamm arrestat u fil-ġimgħat li ġejjin se tibda l-kompilazzjoni fil-konfront tiegħu. F'dan il-każ il-pulizija solviet każ ta' omiċidju fi żmien 3 ijiem biss. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.